Skiet assolut mill-gvern war li matul il-jum tal-erba' ġie żvelat li żewġ priġunieri ittieħdu l-isptar Mater Dei wara żewġ inċidenti separati ta' self-harm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Sorsi qrib il-ħabs tkellmu mat-Times spjegaw li wieħed mill-priġunieri xorob diżinfettant fil-waqt li ieħor prova jneħħi ħajtu bideh. F'kummenti li tal-Times id-direttur tal-ħabs Chris Sigersma ikkonferma dawn l-inċidenti fejn saħaq li dawn il-priġunieri kienu mejjuna mill-uffiċjali tal-ħabs bl-infermiera jieħdu azzjoni immedjatament. Kaġun ta' dawn iż-żewġ inċidenti serji il-priġunieri kellhom jittieħdu l-isptar Mater Dei għal aktar kura fejn imbagħad wieħed mill-ħabsin ġie trasferit fl-isptar Monte Carmeli dan fil-waqt li ieħor ġa ttieħed lura fil-ħabs. Intqal ukoll il-persuna li wettaqat ta' self-harm beda jiskonta s-sentenza tiegħu ftit tal-jimilu biss u fl-assessment li kien sar ma rriżultax kien frisku li jpoġġi ħajtu fil-periklu. Intant jum wara l-ġiet żvelata din l-aħbar il-gvern ta' Roberta Bela flimkien mal-Ministru responsabbli mill-ħabs Byron Camilleri baqgħu kompletament fil-muta dwar dan il-każ li seħħ fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.